mal-wasla tal-Ingliżi f'Malta bdew jagħmlu użu minn diversi postijiet għal bżonnijiet spiritwali tagħhom. Iżda aktar ma beda jgħaddi żmien u bdew jiżdiedu anke uffiċjali, baħrin u soldati stazzjonati f'Malta, aktar beda jinħass il-bżonn li jkun hemm knisja mibnija apposta għal dawn in-nies. Knisja li tkun tista' tintuża mill-Anglikani. Interessanti li jingħad li għalkemm il-gvern kolonjali kellu diversi knejjes ta' daqsijiet differenti li kienu proprjetà tal-istess gvern, dawn ma setawx jintużaw minħabba diversi raġunijiet. Fosthom li dawn kienu knejjes Kristjani u għalhekk kien ikun irid li jsir diversi tibdil, xi ħaġa li l-istess awtoritajiet Ingliżi ma xtaqux. Fis-sena 1838 waslet f'Malta Adelaide li kienet l-armla tar-Re William IV. Hija kienet f'Malta minħabba saħħitha. Iżda dan ma kienx ifisser li ma ħaditx sem attiv f'dak li kien qiegħed jiġri madwarha. Kien f'dan iż-żmien li l-awtoritajiet indikaw li f'Malta ma kienx għad hemm post fejn l-uffiċjali u s-sudditi Ingliżi setgħu jmorru l-Knisja li tkun bir-rid Protestant. Minħabba li Adelaide kienet devota sew, din mill-ewwel ħadet l-opportunità biex tikteb lir-Reġina Victoria ħalli tkun tista' tagħti bidu għal bini ta' knisja xierqa. Kien fl-20 ta' Marzu 1839 illi saret iċ-ċerimonja ta' tqejjid tal-ewwel ġebla għal bini ta' Knisja Protestanta. Kienet l-istess Reġina Adelaide li parteċipat għal din iċ-ċerimonja. Wieħed jifhem li ċ-ċerimonja kienet waħda elaborata u wara li saret tqejjid tal-ġebla ċerimonjali kienu sparati wkoll saluti rjali minn 21 kanun. Ftit jiem wara ir-Reġina Adelaide telqet minn Malta, rasa mistrieħa li proġett li hija tat bidu għalih kien se jkun mitmum fi ftit ta' snin. Il-perit magħżul kien Richard Lancashire. Iżda dan mill-ewwel beda juri li kien se jkun hemm il-problemi. Dan minħabba l-fatt li Lancashire ma kienx mgħallem bħala perit. Għalkemm kellu idejat kreattivi tajbin, il-fatt li huwa ma kienx perit kien se jkun ta' detriment għalih. Biex tkompli, huwa ma rridx li jkun hemm l-użu tat-teknika tal-bini lokali. Minħabba f'hekk, ftit wara li ngħata bidu għall-bini, beda jkun hemm ħafna ħsarat. Dan wassal biex waqaf ix-xogħol u ftit wara Lancashire miet fl-età ta' 38 sena. It-tkomplija tal-bini ta' dan il-katedral ġiet fdata f'idejn William Scamp li kien perit tal-Ammiraljat Ingliż. Biddel xi dettalji mill-pjanijiet oriġinali u bekk kompla jinbena il-katedral. Fejn kien hemm bżonn twaqqa' dawk l-artijiet li kienu mibnija ħażin jew li kellhom xi ħsarat, u l-Knisja kombliet tinbena. Il-Knisja hija mibnija fuq l-istil klassiku, l-istil arkitettoniku li kien favorit ta' dak iż-żmien, speċjalment mal-awtoritajiet Ingliżi. Il-faċċata għandha 6 kolonni u mill-ewwel wieħed jaħseb f'tempju klassiku Grieg meta jara din il-faċċata. Barra minn hekk, forsi l-aktar parti li tispikka f'dan il-katedral huwa l-kampnar. Il-kampnar jiddomina mhux biss l-istess katedral li huwa dedikat lil San Pawl, iżda l-inħawi kollha. Kien spiċċa bħala l-aktar struttura li tidher minn diversi postijiet. Bini li kien juri l-impatt Ingliż fuq il-belt barokka tal-Belt Valletta.